Il-Gvern inawgura l-ewwel roundabout f'Malta li taħdem bil-pannelli fotovoltaiċi u bi pjanti favur il-pollinaturi. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fil-limiti ta' Ħalsafi e kif ġie spjegat li b'investiment ta' 56,000 euro l-apparat kollu ta' din ir-roundabout jaħdem bl-elettriku. Dan inklużi sistema ta' tisqija tagħha li se tkun qed tuża enerġija rinnovabbli ġenerata miċ-ċelloli fotovoltaiċi installati. Permezz ta' din is-sistema li taħdem bl-enerġija solari qed jiġu evitati mal-10 kg ta' emissjonijiet ta' karbonju kuljum. Dwar dan u aktar tkellimna mas-Sindku ta' Ħalsafi Johan Mula hekk kif spjega kif taħdem din ir-roundabout li saret minn Ambjent Malta bil-kollaborazzjoni tal-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi u l-Environmental Landscapes Consortium bħala l-kuntrattur. Meta qed insemmu s-sistema qed ngħidu l-irrigazzjoni tal-arbuxelli li saru li tħawlu kemm fir-roundabout u anke f'diversi soft areas li hawn fil-madwar qed jitħadmu permezz tal-enerġija maħluqa mill-pannelli solari. Għandek imbagħad il-funtana li ġiet installata mal-proġett, il-pompa tagħha li qed titħaddem bil-pannelli wkoll u anke sistema ta' dawl. Tenna wkoll li fi żmien qasir persuni li għandhom roti tal-elettriku jistgħu jqabdu r-rota tagħhom ma' din is-sistema biex jiċċarġawhom. Minnaħat jew il-Ministru għall-Ambjent it-Tibdil fil-Klima u l-Ippjanar Aron Farrugia qal li dan huwa l-ewwel proġett tax-xorta tiegħu f'Malta. Tenna kif dan huwa eżempju wieħed ta' kif kunsilli lokali u entitajiet oħra jistgħu jingħaqdu flimkien biex joħolqu proġetti sostenibbli u aċċenna l-importanza li l-pajjiż jimxi favur infrastruttura li tagħmel użu minn sorsi rinnovabbli. Għandna proġett sostenibbli 100% illi l-enerġija kollha tittieħed minn dawn il-PVs. Apparti minn hekk għandek ukoll l-arbuxelli li huma indiġeni u wkoll qed jgħinu allura l-biodiversità, isaħħu l-biodiversità u wkoll jgħinu lill-pollinaturi fil-madwar. Dan huwa proġett allura ambjentali huwa proġett sabiħ ukoll li nispera li jiġi kkupjat f'żoni oħra f'Malta u Għawdex. Il-Ministru Farrugia temm jgħid li Ambjent Malta hija impenjata li timplementa u tamministra żoni ta' konservazzjoni, żoni protetti, infrastruttura ħadra, ambjent u żoni sensittivi filwaqt li tiżgura l-valur tal-kapital naturali ta' Malta bħala riżors ekonomiku, soċjali u ambjentali. Fil-fatt fl-2021 biss, Ambjent Malta investiet aktar minn 350,000 euro għal proġetti ġodda ta' tisbieħ mal-ILC.